Fil-qorti komplit tinstema l-kompilazzjoni ta' xhieda kontra Lorin Scicluna u Francesco Fenech li jinsabu mixlija bil-qtil tal-Asin Sisa Sulejman ta' 42 sena mill-Kosta tal-Lavorju u bl-attentat ta' qtil ta' żewġ immigranti oħra b'tiri ta' tan-nar fi-Triq il-Ġebel f'Ħalfar. Fis-seduta spikkat ix-xhieda ta' Mejn Malimi ta' 17-il sena miċ-Ċad li fil-bidu ta' frar allegatament safam tajjar miż-żewġ akkużati b'karozza u baqgħu sejrin fl-istess triq. Blajnuna ta' interpretu Mejn Malimi rrakkonta li waqt li kien miexi fit-triq li tagħti għal Ħalfar minn Biżebbuġa intlaqat minn karozza li kienet ġejja minn warah. Għalli damsija mixħut mal-art ma jistax jitħarrek u wara sar jaf li kellu daqqa f'rasu u idu miksura. Stqar li għadu sallu minn bagħad minnu ġieħ fi spaltu l-leminija. Għalli kienu żewġ immigranti oħra li jarfuh kif seħħ il-każ u spjega li wieħed minnhom biss kien jaf u llum m'għadux jgħix Malta. Fis-seduta xedu wkoll 3 ħaddiema tal-Aġenzija l-ħarsien ta' persuni li jfittxu l-ażil l-awas li dakinhar tal-inċident kienu f'Ħalfar. Xedu li Malimi ttieħed għandhom minn żewġ tieħbieb tiegħu u qalu li kien involut fi ġlieda, madankollu Malini qal li kien ittajjar minn karozza. Fil-bidu tas-seduta l-Ispettur Keith Arno ippreżenta dokument b'47 paġna ritratti meħudin minn kameras tas-sigurtà madwar Malta li b'mod kronoloġiku jirrakkontaw il-vjaġġ tal-karozza ta' Lorin Scicluna qabel wara d-delitt. Għal id-dokument fih ukoll ritratti tal-karozza Volkswagen Golf ta' Francesco Fenech quddiem il-garaxx ta' sieħbu Lorin. Fis-seduta li jmiss mistennija jinstemaw bosta xhieda fosthom dik tal-eks tfajla ta' Lorin Scicluna. Il-qorti mistennija tiddeċidi wkoll jekk iż-żewġ akkużati jingħatawx il-ħelsien mill-arrest. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.